Għall-ewwel darba pajjiżna għandu strateġija għall prevenzjoni tal-kriminalità, strateġija li tfasslet wara proċess twil ta' konsultazzjoni. Meta kienet tniedi l-istrateġija l-Ministru għall-Intern Carmelo Abela spjega kif l-istrateġija hija mfassla fuq 6 punti. Li l-prevenzjoni tibda mill-bankijiet tal-iskola u dan permezz ta' programmi speċjalizzati sabiex titnaqqas attitudni ta' vjolenza. Il-mod ta' kif issir ġustizzja ma' minuri minn arrest sa' trattament. L-istrateġija semmi twaqqif ta' intervention teams magħmula minn professjonisti biex jaħdmu mill-qrib ma' żgħażagħ li jiġu referuti lill-pulizija. Punt ieħor li ħidmet il-pulizija tkun eqreb il-komunità u dan permezz ta' taħriġ lill-pulizija fuq oqsma bħal vjolenza domestika, offiżi sesswali u pickpocketing li jkunu indirizzati l-ħtiġijiet ta' tfal li ġejjin minn ambjent kriminali permezz ta' għajnuna mill-professjonisti li jaħdmu fil-komunità, li tiżdied l-importanza lejn kampanji edukattivi fuq reati speċifiċi, li ssir ħidma biex titnaqqas l-imġiba kriminali fost dawk li diġà skontaw sentenza u tnaqqis ta' vittmi li jkunu diġà spiċċaw vittmi. Il-Ministru Carmelo Abela qal li Malta hija l-aħħar pajjiż fl-Ewropa li nediet l-istrateġija tagħha u biex tkun suċċess hemm bżonn kollaborazzjoni ma' entitajiet differenti. Minn barra l-istrateġija għall prevenzjoni tal-kriminalità tnedew 3 programmi immirati li jsaħħu l-prevenzjoni tal-kriminalità, wieħed dwar anger management fid-Dipartiment tal-Probation u l-Parole u s-Servizz ta' Community Sex Offender Intervention Program li bħalissa għandu 40 każ ta' sex offending li qed jitrattaw fil-komunità. Programm ieħor li tingħata għajnuna psikoloġika lil dawk li jkunu wettqu reat. Kemm l-istrateġija l-programmi għal il-Ministru jikkumplementaw lil xulxin biex tkun indirizzata bl-aħjar mod il-kriminalità f'pajjiżna.